F'summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell il-Prim Ministru Robert Abela għadda messaġġ qawwi favur il-paċi u l-waqf mill-ġlied. Dan fil-kuntest li l-mexxejja Ewropej iddiskutew li tintbagħat għajnuna umanitarja lejn il-Lvant Nofsani. Hawnhekk il-Prim Ministru kundanna bla riservi l-attakk tal-Ħamas fuq Iżrael u laqa l-ħelsien ta' numru ta' ostaġġi filwaqt li rimarka dwar il-ħtieġa li jinħelsu l-ostaġġi kollha maqbudin f'Gaza. Intqal li dak li qed jiġri f'Gaza u inkwetanti fejn il-kriżi umanitarja jisevera u għaldaqstant irid ikun hemm aktar għajnuna umanitarja. Pożizzjoni tiegħi kienet ċara, jiena favur li jkun hemm ceasefire, jiġifieri waqfa mill-konflitt, waqfa mill-ġlied, waqfa mill-attakki u nemmen bi sħiħ illi l-paċi hija l-unika soluzzjoni għal dan il-konflitt. F'kummenti mal-medja l-Prim Ministru Robert Abela tenna li bħalissa mhux iż-żmien tal-populiżmu bħalma ġara minn Roberta Metsola meta qabdet u żaret Iżrael mingħajr il-kunsens tal-Kunsill Ewropew. Dan mhux il-mument tal-populiżmu politiku, dan mhux il-mument fejn il-mexxejja tal-ogħla istituzzjonijiet Ewropej jew wħud minnhom jitilqu fuq direzzjoni illi tiġihom f'moħħhom u jmorru jwettquha mingħajr ma jkollhom il-kunsens tal-Kunsill Ewropew. Il-Kunsill Ewropew tħa deċiżjoni ċara illi ma jridx dak it-tip ta' deċiżjonijiet imma jrid pożizzjoni li hija waħda kalibrata, pożizzjoni li tirrifletti r-realtajiet ta' Iżrael min-naħa tal-poplu Palestinjan fuq in-naħa l-oħra u d-distinzjoni netta li tittinħareġ bejn il-poplu Palestinjan u l-Ħamas. Il-mexxejja Ewropej ukoll iddiskutew il-gwerra fl-Ukrajna u hawnhekk irremarka Dr. Abela li pajjiżna se jkollu irwol bħala aġent tal-paċi. Għada f'pajjiżna se nkunu qegħdin nospitaw taħdidiet fil-kuntest tal-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja dwar il-paċi. Sa ftit ta' xhur ilu, jekk mhux ġimgħat ilu ħadd ma rid isemmiha l-kelma paċi, kemm f'dal aħħar xhur semmejni aħna l-kelma paċi konsistentement. Għada f'pajjiżna se nkunu qed nospitaw dan it-taħdidiet. Fuq is-suġġett tal-immigrazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela stqarr li l-prevenzjoni ta' tluq mill-pajjiż tal-oriġini tibqa' l-element ewlieni biex nindirizzaw l-isfidi li l-koll qed naffaċċjaw minħabba sitwazzjoni attwali tal-immigrazzjoni irregolari.